Il-President el elett tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker ħabbar il-mod kif se tkun komposta tal kummissjoni tiegħu. Karmenu Vella, innominat Malti għal post ta' Kummissarju Ewropew, se jkun responsabli mill-ambjent il-qasam marittimu u s-sajt. F'konferenza tal-aħbarijiet fi Brussel, Juncker tkellem dwar il-mod kif se taħdem il-Kummissjoni tiegħu. Kummissjoni li se jkollha sitt viċi presidenti flimkien ma' rappreżentant Oli tal-Unjoni Ewropea għall-Affarijiet Baranin, Italjana Federica Mogherini kull viċi president sej meċċitim ta' kummissari li sej kunu fukati fuq proġetti speċifiċi. Il-kummissjoni ta' Jean-Claude Juncker ija wahda mimlija esperienza. Fil-fat, tinkludi ħames ex-prim-ministri, erba ex-deputati prim-ministri, satax il eks ministru u seba personi li diġa kienu kummissari Ewropej. Tminja uħram kienu membri tal-Parlament Ewropew. Min, tal Min dan, il-Kummissjoni l-ġdida għanda eta medja lija izzar minn dik tal-Kummissjoni barrozo. Jek ja uħet tħares li l medja fost il viċi presidenti din ija ta' disa u erba sena. Il-Kommissjoni għanda disa nisa u tlita minnom u ma' viċi presidenti Jider li fost liktar sodisfatti bil-mod kif ta' de kasteri emm il-Renjunit, il komissarju taħħa, Jonathan Hill, u għar responsabli mis-settur finanzjarju. il komissarju franċis Pier Moscovici u għar responsabli mill qasam ekonomiku. L-Olandis Franz Timmermans sejkun il-Viċi President Ewlini, u għalek sejkun l-ikbar kollaboratur ta' Jean-Claude Juncker e kifu għafdat bi' responsabilta li sostu xieħ. Pala Viċi President Ewlini sejkollu koll il-responsabilta li jara li l-karta ta' drittijiet tal-bnidem tkun rispettata fil-ħidma ta' kull kummissarju. Il-pass li mis u għalli kull kummissarju nominat jider u dim il-Kumitati tal-Parlament Ewropew. Il-President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz għalli dan sejsiru laqat tull il-jum tal-ħamis. Jean-Claude Juncker sosna li f'dawn iż-żminijiet iċ-ċittadini Ewropej qegħdin jistennew kummissjoni li tħalli r-riżultati. Filwaqt li tkellem dwar il-ħtieġa ta' ekonomija li tirnexxi, impjiegi sostenibbli, iktar protezzjoni soċjali, sigurtà fil-provvista tal-enerġija u opportunitajiet digitali.